Mit-tnejn se tiftaħ konsultazzjoni pubblika għal titjib fid-djar tal-anzjani. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Anzjani Michael Farrugia tħabbru l-ewwel set ta' standards għal servizzi residenzjali għal persuni li għandhom id-dimensja. Il-perjodu ta' konsultazzjoni se jkun twil 6 ġimgħat. Il-Ministru Michael Farrugia għal kif dawn l-standards se jkunu qed iwasslu għal iżjed servizz ta' kwalità għal persuni bid-dimensja u l-qraba tagħhom li jieħdu ħsiebhom. Dr. Farrugia għal kif pajjiżna huwa smat li hawn madwar 7,000 persuna li għandhom id-dimensja u 1,000 minnhom jinsabu fid-djar tal-anzjani. Il-Ministru Farrugia għal kif dawn l-standards mhux se jkunu l-unika standards li se joħorġu. Illum nedejna l-ewwel set ta' standards li jorqtu lil persuni bid-dimensja li huma residenti f'dar tal-anzjani. Ftit tal-ġranet oħra sa nkunu qegħdin inniedu tieni set ta' standards għall-anzjani kollha li qegħdin residenti fid-djar tal-anzjani u ġewwa San Vincenz. U l-iskop huwa li nnollu l-kwalità. L-anzjan jixraqlu l-aħjar. Il-Ministru Michael Farrugia spjega l-istudju dwar il-persuna b'mod holistiku ifisser li wieħed jifhem kif tgħix il-persuna u xi drawwiet kellha. Imbagħad fid-djar tal-anzjani li tkun fiha, il-persuna tkompli tgħix fl-istess ambjent biex ikun evalwat il-mod kif l-aħjar isir it-tranzazzjoni tal-persuna. Intant il-Ministru żied jgħid li l-Gvern se jiftaħ żewġ tidjar day night shelters għal persuni bid-dimensja ġewwa l-Imtarfa u Ħalsafi. Semma kif kien hemm ftehim mal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa bl-isem ta' iSupport li se jfisser li qraba ta' persuni bid-dimensja se jkunu jistgħu jingħataw it-taħriġ kif jirrelataw mal-eżis tagħhom. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Permanenti tal-Ministeru, Matthew Vella, għal kif permezz ta' dawn l-istandards li ġew imħejja mill-Awtorità tal-Istandards tal-Ħarsien Soċjali qed isir aċċenn fuq il-kwalità tas-servizz li jingħata. Wieħed jista' jibgħat is-suġġerimenti tiegħu fuq regulations.scsa@gov.mt.